Fil-qort, il-Partit Nazzjonalista rebaħ id-99 rikors li kien ressaq wara li numru ta' karti tal-identità kienu nqalbu fuq blokka tal-housing li ma kienx lesta u li fija ma kien joqgħod ħadd. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li dan il-każ juri li l-Partit Nazzjonalista huwa l-uniku tarkalik favur id-demokrazija. Fil-kawża li fetaħ il-Partit Nazzjonalista nstemaw diversi xhieda fosthom votant li xed fil-qorti li meta lanqas biss kienu furmat li nagħta residenza mill-housing intalab imur fuq il-post fil-binja Silvio Parnis fis-Siġġiewi minn rappreżentant tal-Awtorità tad-Djar. Hemmhekk stess intalab minn rappreżentant tal-Aġenzija Identità biex jiffirma żewġ applikazzjonijiet tal-bdil tal-karta tal-identità. Mix-xhieda tiegħu ħareġ li din l-applikazzjoni kienet iġġib id-data ta' 12 ta' April tal-2024 u l-firma tax-xhud hi l-istess firma tiegħu fuq l-applikazzjoni għal bdil tal-indirizz fuq ir-Reġistru Elettorali li wkoll issir permezz tal-Aġenzija Identità. Dan meta l-elettur kien għadu lanqas ġie informat li se jingħata post. Issa l-Partit Nazzjonalista qed jesiġi li f'dan il-każ ta' frodi elettorali tintrefa' responsabilità politika. Daw prow jinqdew b'daw in-nies biex jerpu il-Kunsill Lokali. U l-Partit Nazzjonalista kien għadu u jibqa' attent biex jikxef il-ħażel li jkun qed isir biex jassigura allura il-proċess elettorali isir kif suppost. Id-99 rikors kienu saru permezz tas-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino u l-Gvern inqabad illi biddel l-indirizzi ta' diversi persuni sabiex jassigura li fl-elezzjoni li ġejja is-Siġġiewi iżomm il-maġġoranza Laburista. Iżda grazzi għal ħidma tal-Partit Nazzjonalista dan il-pjan inkixef u ġie saħansitra mċanfar mill-qorti. Kif fisser il-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet li saret fil-pjazza tas-Siġġiewi fil-preżenza tal-kandidati nazzjonalisti f'din il-lokalità. Wasalna għal dal-moment li dawk il-vulnerabbli dak issa qed jiġri qed nuru b'mod fatt dak li ilhom ibatu għal xhur sħaħ. Imma l-Partit Laburista nqeda bihom. Il-persuni kollha li ġew irreġistrati b'mod illegali u babbuż fuq il-binja tal-housing fis-Siġġiewi mhux se jibqgħu irreġistrati fuq dan il-post, iżda se jibqgħu irreġistrati u se jivvutaw fil-lokalitajiet fejn għadhom jgħixu.